Maltempata li ħakmet il-gżejjer Maltin għal-ħabta ta' nofsinhar ikkawżat diversi inkonvenjenti fit-toroq Maltin. Fil-Freeport saħansitra waqgħu xi containers. Fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta kien hemm titjiriet li anke kellhom ibidlu ir-rotta tagħhom. Fil-marsa ħal-qormi Birkirkara li mrieħel u ħalaxaq sajjetti u r-riħ qawwi waqgħu ammont ta' siġar. Iġġarfu wkoll ċnut Santa Venera fil-waqt li fl-inħawi ta' Biriddeb waqa' arblu li waqqa fit-traffiku għal xi ħin. B'xorti tajba ħadd ma weġġa f'dawn l-inċidenti. Iżda ma kienx mertu tax-xorti li residenti qriema ma sofrewx qarar f'livelli li jesperjenzaw ta' kull sena mal-ewwel xita. Dan grazzi għal proġett tal-arar fil-witta ħal-qormi. Tkellimna mas-Sindku Rozjen Kutajjar. Dan il-proġett jekk xejn fisser serħan il-moħħ għal mijiet ta' residenti qriema fosthom tfal li għal snin twalexu sena wara l-oħra f'terrur minħabba l-arar. Sa sena ilu ma kontx tażżarta tgħaddi mill-wiet jew inkella tħalli l-karozza pparkjata u llum sodisfazzjoni nnutajt li ftit li xejn kien hemm ilma fit-triq hekk kif ovvjament l-ilma issa ħajkun qiegħed jgħaddi minn dawn il-culverts enormi li jinbnew taħt l-art. Il-proġett huwa parti mill-Istrateġija Nazzjonali kontra l-arar b'investiment tal-Unjoni Ewropea u l-Gvern ċentrali. Lokalitajiet oħra involuti huma Ħattart ħal-Balzan, Ħallija li Klin, Birkirkara l-Imsida, il-Gżira, Ħażebbuċ u Witilajn. Intant kawża tal-maltemp diversi passiġġieri bl-ajru esperjenzaw dewmien sa ma waslu Malta. Titjiriet oħra fosthom Tunes, Lutin, Frankfurt u Bergamo kellhom ibidlu r-rotta minħabba l-maltemp u n-nuqqas ta' viżibilità. Fil-port ħieles vapur inqata' minn maċċima u r-riħ qawwi waqqa' diversi containers. Kien jum tassew impenjattiv għal ħaddiema taċ-ċivil li ħadmu biex jikkontrollaw l-inkonvenjent ikkawżat mill-ewwel maltempata matul il-jum f'dan l-istaġun.